Andrei għadu kemina għad fuq il-set tagħna ta' Big Time, il-lum ser nitkellmu miegħu fuq żewġ affarijiet li huma sinonimi ħafna miegħu, però partikolarment fuq ir-reċtar u fuq esperjenza li kellu sabiħa ħafna film ġewwa Bollywood. Il-wornofsinhar tajjeb lilek Andrej. Wornofsinhar lilek. Ningrazzjak tal-li ġejt hawnhekk fuq il-programm tagħna Big Time. Set kollu kuluri, inti sinonimu mal-moda u koll, għanna ta' fuq xiex nitkellmu, fuq xiex nsaqsu. Però nibdew daqsxejn fuq dan il-film. Film li nġibet Malta x-xahar li għadda u inti fih kellek parti prinċipali. X'tista' telabora ftit? Dan huwa film għal Bollywood li ħajn itwara miegħek ħiġi llonċat f'Ġulaj fej xarilu, jiżu huwa minn erba' ġimgħat fih filming. Fej f'kont mort audition, ridu xi parti, kif mort l-audition, insomma ċimtu fil-għaxija, għallu li għandek parti prinċipali fih. Fejna nkun l-istranġier, tkun ġiet Malta di, u nkun dak l-istranġier li rbaħt qalb l-attriċi prinċipali. Semmek nistgħu. Jiġifieri, mhux bl-Ingliż kien, ma inti xorta tkellem bl-Ingliż. Huwa l-film għal Bollywood huwa market Indian ta' Bangladesh, imma jiena skont il-barani jiena l-parti tiegħi kienet bl-Ingliż kollha. Ifhimni, kien l-ewwel acting tiegħi bl-Ingliż fuq film set, jiġifieri xi normalment għamilt film set lokali, imma da film set internazzjonali fejn kelli nagħmel l-acting tiegħi bl-Ingliż. Kienet esperjenza sabiħa li anka kif kelli naħdem fl-Italja. Kif kienet l-esperjenza? Naħseb atmosfera totalment differenti, kien taw Malta allura anka l-apparat ikun xifti differenti. Fuq film set ġi li ħdimt xi reklami, xi biċċi żgħar internazzjonali ma' partijiet żgħar. Dik biss li kienet parti prinċipali kelli iżjed kliem. Huwa l-acting huwa aktar differenti, meta tmur fuq screen kbir. Il-movement huma aktar minimi, iktar espressivi mill-għajnej, iktar il-kliem tittejdu bil-mod u bċertu tonalità. Fej huma kompletament differenti mill-acting li nagħmlu għal serja li bħol ma kif qed nagħmel bħalissa kif kelli oħrajn għal dak li għamilt is-saf ta' Bollywood. Id-direttur, anke mad-direttur li ħdim miegħu huwa d-direttur jgħix l-Amerika huwa l-ikbar wett ta' Bollywood. Iftakar Kawderi u għamil films anka l-Amerika. Kien tajnu għuna kbira ħafna ġifiri, kien bina dam down to earth, għallimni differenza, għeni ħafna ħux l-emozjoniet u l-espressjoniet tijaj. Ġifiri kħet sissa nistanejt għamil ħatta pozittiva ħafna u tal-limt ħafna minna di. Meta ġieli nitkellmu fuq film sets nitkellmu nħarsu lejn l-atturi prinċipali bħala dawk illi forsi ma tantx tkun tista' tkellimhom, ikun hemm ħafna security magħhom, però inti bħala persuna li kellek taħdem u nimmaġina kien hemm xeni ma l-attriċi prinċipali. Sirt taf ftit aħjar mhux bħala qatt l-attriċi bħala l-irwol bħala hi min hi. Din l-attriċi prinċipali kienet vera persuna down to earth, vera nice, vera daħlitni ħafna magħhom very close, kienet iżżomm nieħi nkollu magħhom, għax kienet tkolli ħafna ħin magħha, anke make-up artist u hekk. Kienet xi ħaġa li hemmhekk kont bħala, biss però jiena huma dak il-market il-kru tagħhom hija xi ħaġa li draw jekk fil-film kien jien, ġest kif kont fil-film kont l-istranġer magħhom. Imma n-nies kollha down to earth. U n-nis jenna mellu ma ħafna kaħna xnaraw ma xkunu bil-security smaħħom, kunu mekk. Jibba nistanajċ jena, jisa wahda bħali kienet. Għadet nitħol maħħom u vera kienet esperienza inkredibli. Meta li tkellmu fuq l-acting ukoll, ġieli ma nagħtux każ il-fatt l-aspett importanti ħafna ta' continuity, illi meta tkun fih naturalment toqgħod ħafna attent għalih u jekk f'dak il-lajn ħares tlem ma nistax xi jiġbidni minna għall-oħra f'dak il-lajn inħares minna għall-oħra. Aw Malta, aw Malta. Kif xtejk li dwar dan? Aw Malta jkun hemm l-interi ranġalek u nagħmilha jien għax ngħid għas samiltek. Iktar ma tagħmilha, iktar għax tibda bil-close-up, mid-shot u mbagħad le, tibda long shot normalment. Mitċot u bat-ma close-up. U dejjem iktar ma t-practisja, pa' kull ħagġa, iktar t-terranġa. Għamma ta' ġirna mela u s-sarret naħdim palessa, għandi l-edda t-arvert u poċenzja bija u vera najs. Tejli li t-kwat l-tim problema, x-dejjem t-bqa t-terranġa, s-laħħar, dejjem. Għamma. Inti t-kwat t-tejjem, bata.
Ukoll tajjeba ma li nkunu inti jom iżeċċol. Fuq film set ta' barra ma tistax tagħmilha għax speċjali jaqtawk. Tittamilha, tittibqa' you have to stick professional, tittaħdem kif ngħidu mossi minimi, tittoħroġ dak li tolbuk id-direttur mill-ewwel, inkella ma jkollok xi ħaġa twila. Ma kif qatt inti d-direttur għandek ukoll, allura tgħallimt ħafna minnha esperjenza li taqpa' tiftakara u taqpa' tajta dik kien għallimi li hekk kien qalli hekk dan, allura mistni nżida fil- F'dan is-serje, per eżempju. Le, tallimt ħafna u fil-fatt mill-film u għall-espensi li kelli hemmhekk u mort għall-film tas-serja, jien ħassejtni tallimt, ħassejtni iktar qed nifhem dak li tgħidli d-direttura Malta aktar. Ħadd ċertu tagħlim li nkompli niżviluppah f'dak li qed nagħmel. Hawnhekk qegħdin naraw ritratt, hemmhekk qegħdin Malta qed naraw lilek in action, ma kemm ikun hemm nies aqta' li kurżità, aħna kont naraw attur wieħed jew attriċi jew tnejn. Kun qegħdin naraw tal-iscreen, imma wara jkun hemm id-doppju triplu kemm ikun hemm nies wara l-kulisses. Naħseb ġieli konna 30 40 fuq 7. Niftakar konna minna xena fi 11 ta' filgħaxija. Kun fi 11 ta' filgħaxija qegħdin kunna film minn fil-għodu. Fejn qed noħroġ b'xi gammal nimmur naħob tarbieb u kienet romantic comedy. Meta li qed nagħmlu x-xena, konna 25 30, nagħmlu x-xena li toħroġ tajba xi romantic comedy, 25 ruħ mhux u jitħaq mal-art, qed ngħidlek u bad jitħaqu qed jitħaq kulħadd. Jitħaq qed jitħaq kulħadd. Let's go. Ġifieri x-xena spiċċajna kellna nagħmlu għal-għada. Ġieli ġrawlek pers li din kienet romantic comedy. Naf li forsi ma tantx nistgħu professjonali m'aħna mani wkoll li tkun qed tagħmel lajn li jkun vera komiku tifaqa' titħaq. Qed ngħidlek, ġieli mhux jekk ma jitħaqx jien, jitħaq jew il-makeup artist jew id-direttur, għax hija romantic comedy, imma vera bli nagħmluha tajba. Bdejt it-toħroġ, bejn ħdu għas namluha. L-atmosfera kienet sabiħa, kulħadd kien unit, jiġifieri. Allura meta tkun ikun affarijiet hekk, speċjalment fl-acting, iktar toħroġ dak li għandek toħroġ easy, għax inti mhux acting propjament tgħix is-sitwazzjoni dak il-ħin. Qed ngħidlek, konna nagħmluha, kienet tgħadda, qed ngħidlek, jekk ma nitħaqx jien, jitħaq id-direttur minnu qal li very you're too comedy, please stop it. Tant li kellkom tagħmlu għal għada. Le, triġi rbonna bittejli. Please, intu titkellem tħares fajna, jax qed toqtolni, ma nistax kelli close-up tagħha. Nattu wiċċi u ngħidilha dal-lajn lila u xorta jitħu kulħadd jitħaq. Xena għadhom nasija nos ma stejx nagħmlu u mbagħad tagħmel għal-għada. Għadna u mbagħad minn hawn biċċa ħarġet. U fil-fatt ħafna films dawn naraw fis-sinema fl-aħħar jġibu l-bloopers u li żed ma jkunu komedies jagħti kun hemm bloopers, jżid tkun hemm biċċa żgħar. Iktar tkun hemm biċċa ta' dan. U min jisħaq meta jkun qed dan. Nixtieq nara di. Forsi jagħmlu wara l-ġrid tagħkom. Nixtieq hemm żgur, nixtieq nara. Tadixxa ngħid jkun hemm żgur mela. Inti huwa fehmni, inti importanti li jkollok il-ħin tal-fan tiegħek. Ma stax kont tagħmel biex insija serji taħseb fil-lines biex stax kif kont tispiċċa. Ma toħroġ sew lanqas. Fil-fatt kienet esperjenza magna. Eżatt, u għandi għandna għanna xie video, se xie għet nistu għanna zifna, bat għabdu d-direttur u għanna zifna maħħu. It was a fun experience fl-istess ħin, allura. It-tamela importanti li tkun fun, importanti. Speċjali tamela kontra qalbek. Għawek għet naraw l-istat ti, ħorti id-dina xie ftit għarda. Jgħu l-ek niftakar, kelli, jgħet tipta persona, ma t-xobx u għek, u rriċċaw xorbat l-ewel darba, t-impuħan sikkera jena, Għadda ma bar, pun sikkera, pun ikonvinċi għabiex tixob biex mbagħad nirbaħa. Inti għallim ukoll minkejja li titgħallim naturalment l-acting u tgħallim ħafna tinna f'din l-esperjenza, inti għallim tal-modeling. Xin din l-esperjenza hija ġdida lik, naf lilek ħafna fil-modeling, però li tgħallim il-modeling, kemm ilek tgħallim? Nellem il-modeling issa bdejt das-sajf minn ġun l-għadda bdejt ma' Sirossi, Model International, u hija kumpanija li bdejt nitgħallem nimmodella, bdejt minn hemm, bdejt għax 22 sena. U kienet resqitni dal-aħħar f'Ġunju, ġifieri, qalt li trid tibda, qalt li nixtieq, qalt li għandi minn kienet jgħallem hawnhekk kellu jsifer fuq xogħol kellu jemigra. Meta salib nirgrazza ħafna ta' kollu li jagħmel minn hawn miegħi. U qalt li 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 għet nara. Fil-sens għatli jilek miħaj, għatli għanna reazzjoni tajba fi xoħal, għatli li għet nara minn kujħat. U nsumma, u bdejt dil-esperienza ġdida.
Da ritratt, nasab da xorta li għandu xieqsam mal film u xek. Ija, dak, emmek li għadija, jħor attur principali li kun għat jiprofa jesseduċi l-attriċi. Ġifiri fil-films rivali. Ija, fil-film rivali, dak huwa indian, attur indian, jaħdem professional actor ġu l-Ingilterra. U kienet ikkaskjat mruwet mill-main parts għal-film ta' Malta. Għalu xaħġa f'tu għal Malta, peress li koddu għedin taħdmu għomnek, x'kienu l-kommenti uġbitom, uġbitom, s-sakin Malta li għom, wis, għuma, mek l-Indija, il-klima taħħom, għal-jom li għonek il-klima perfetta. Li jtad kem uġbitom, għajam nizzi. Il-kultura, il-kultura, għalu xaħġa dwara? Kultura, l-għumma kutta taħħom differenti minn taħna, għumma kien apprezzaw kollox, ovvjament, kien apprezzaw kollox, jekk fil-bahar kien apprezzaw it-temp, il-bahar, in-nies, bej Malta u Indija, u maġiġ pajzi totalment differenti. Lera, t-kelma ħafna sew, ħarġaw jiġu, ħajkompli għad ma' Malta u kolla ġifiri. U daw dam ħafna biex jifilmjaw, fil-fat inta dom t xierba ġimat biex jifilmjaw. Dom darba ġimat, plas sekk kien ilom xur ġejna sejrin, ġifiri, ġew xie il-producer għalli għalli bej naħseb ġejt 11 darba, għabel ma laqt il-film, għalli nara l-locations u għak għalli ġejt 11 darba u fġili kodna merba tijem, ġili ġimma ġimma sabat tijem, ġili ħamsa. Fil preparamenti ta' għabel film li taraf satej, ikunu ħafna. Fil-verita. Ovvijament. Inti, u kien ħafna xieni, mekk kien nażifna. Imbagħad ikollna xieni li jitħassru jkollok xieni li jispiċċa kollox u jkollok terġa' tagħmilhom. Jkollok xieni li kollox iżbal tek dikin jkollok jerġgħu jsiru wkoll. Affett normali ġi. Peress li inti dilettant tal-moda, kienet daqsxejn ta' issa naraw xi kolli nilbes dan il-film? Nifhem, hija dejjem da Narra mid-direttur, il-direttur fil-bidu jinkin rridni għal xi parti wet mill-extras. Imma kif rani bidi jitkellem veri ħares fajnej, għek da t-teġi tal-li nkun l-attur prinċipali nistidu ċildi. Għalli joġob nil-istil tijak kif jent u għek għalli kollox, u bada jgħu s-sin xeffariet, għalli nemmen nistuħroċ l-affet nil-rrit. U s-sambat kien jgħidli għalli x-sponsor zandu, x-taqjar għal-gwardarobba tijak kif nej, u mill-leder għagġbu għaktar għadda l-ubbatej mill-leder sponsor. U spiċċajt il-bicċa kbira tawni affarijiet u tawni sponsor, so għakka ma il-bicċa kbira bis mill-affarijiet tiegħi. Ġifieri kien hemm is-sejti għak fil-moda kif fatt idher l-apparenza dera. U kellu viżjoni. Kellu viżjoni, ovvjament. Kien jaf il-viżjoni tiegħu x'kienet, rit-tjara tiegħi u Malgamom u għazel bieċek bieċek l-affett tijaj. Malgamom fl-imkien. Eżatt. Naturalment. Pero jider ukoll illi anke kif bdejt titkellem, bdejt spjegana kemm kontu uniti, eċetera, eċetera. Minkejja illi irid ikun hemm xi ħadd illi jmexxi, għax da irid ikun hemm il-kaptan bil-forsi inkella ma timxix. Kont tagħti anke input tiegħek tidher il-mod ta' kif ser tipproduċi dak il-karattru, l-mod ta' kif ser tgħid dak il-line, jidher li l-input tiegħek kien jisfa' wkoll. Jieri inti kont qed taħdem ma' nies illi daw ilhom fil-mestier ara kemm. U forsi tgħid aħna nies illi għadna nibdew naħsbu biex l-atturi tagħna ta' Malta jkunu film set, pereżempju, għal Bollywood. Kien hemm fil-bidu ħanejdi ħanku ħanes l-ewwel xena li kelli l-bewsa mill-attriċi prinċipali. Issa Malta L-ewwel xena dik. L-ewwel xena l-bewsa mill-attriċi prinċipali. Ovvjament, da xogħol għamilt hawnhekk diġà. Ħafna drabi hawnhekk jevitawha. Hemmhekk kemm hija xi ħaġa normalissima. Normalissima, anke li hija normalissima hija xogħol. Li din għamilta tajba. Biss però ma tkelli lines għall-Ingliż, hemmhekk hija kelli nistinka naqra iktar. Anka biex l-aċċent joħroġ tajjeb. Bl-aċċent joħroġ tajjeb, l-expressions, jiex għarri ma n-trejna xiex, il-vuċi bl-Inglis ma n-trejna xiex jien. Jekolli karattu bil-Malti n-trejnija. Imma il-vuċi bl-Inglis kelli nibnija, u żmien kien ristret, jiġifieri, imma kif qed ngħidu, għamnu fija kemm id-direttur u l-production dik hemm għenuna ħafna. U mar tajjeb, kien hemm ċertu momenti li anke jgħid li għamilha hekk, nilgħod nistanna nagħmilha hekk, kont tieħi l-parir tiegħi kienet toġbu, jgħid li jes, change it. Anke ġieli xi nice, l-expressions
Ġifieri kemm ħafna momenti li kien jgħidli tiegħu nagħmilha ngħidlek nagħmilha mhux aħjar nibnija kien jagħmel li dejlu għedet tajjeb prosit. Grazzi ħafna aħna nawguraw lek ħafna l-futur imma ovvjament. Għaddit ma ngħid l-intervista hekk għax issa nkomplu llum kellna vera programm. Ek mimli kollu affari differenti. Ekko, fafna talent. Talent ġdijt għadu jibda bdejna. Umbat naraw il-talent. Ma għalti li għarra fej switcha u nasuna gburin. Li ringrazzjaw kafna. Una għuraw lek għassena l-ġdida l-ke għedin fil-summa. Kozi risqin li l-axħar t-mim il-xar. Nfada l-luftit issa. Na għuraw lek għal-ħdax il-xar li fada. Grazzi intom t-istadina. Li ringrazzjaw, ringrazzjaw. Ser naddu dal-waqt għall-ħar parti tal-program tana. Tar-marriħ, program iħor. Ipaw għamek, big time, kompli dal-waqt.